Il-Mediterran huwa magħruf għall-kultura kulinarja tiegħu, mhux l-inqas għall-varjetà ta' ġbejjen li nsibu fir-Reġjun Mediterranju. Malta wkoll għandha platt varjat ġmielu, platt li probabbli huwa ħafna aktar varjat minn kemm jaħsbu wħud minnha. Il-bniedem ilu jagħmel il-ġobon minn żmien żemżem. U l-bniedem jinkludi wkoll il-Maltin u l-Awċin, mhux hekk? Issa kif isir il-ġobon? Bil-ħalib ma nixxi ngħidu, imma ejja ngħidu li inti qed tuża l-ħalib tan-naġa. Biex tagħmel il-ġobon trid taqbad ħaruf illi għadu ma nfatamx. Issa skużi tgħidulix dawk ħafna kliem griefex, le ma nfatamx jiġifieri li għadu jerda minn ommu. U jerda mhix kelma ħażina lanqas. Ħaruf li għadu jerda minn ommu jiġifieri għadu ma nfatamx minn ommu. Trid toqtlu, tissakrifikah u toħodlu parti mill-istonku tiegħu. Illi il-Maltin kienu jafu isimha wkoll, jgħidula it-tames. Tieħu it-tames il-parti tal-istonku ta' ħaruf li għadu ma nfatamx. U minnu tqattar xiqtar ġo l-ħalib, ġo barmil jew kontenitru ta' ħalib. U meta tqattar it-tar tat-tames fil-ħalib, tal-ħalib jobqot. Jobqot mhix kelma ħażina lanqas, jobqot jiġifieri il-parti kbira tal-ħalib taqgħod tibbies u ssir baqta. U l-parti l-oħra li ma tibbies li tibqa' ilma, kważi ilma ċar, jgħidula xorrox. Mela biex tagħmel ġobon trid terfa' il-baqta minn ġo xorrox. U titfa' l-baqta ġo l-qwieleb. Qwieleb huwa plural ta' qaleb. Il-qaleb huwa magħmul apposta biex minnu jista' jnixxi l-ilma. U mill-baqta jibqa' jnixxi l-ilma żejjed sakemm il-baqta tibbies u bi proċess sempliċi insomma il-baqta ssir ġobon. Sewa. Issa innotaw żewġ affarijiet. Jiena qed trid l-istonku ta' ħaruf. Imma l-ħaruf għax konna qegħdin nitkellmu fuq il-ħalib tan-naġa. Tista' tagħmel il-ħalib mill-ħalib tal-moża wkoll. Sewa huwa preġjat ħafna ħalib tal-moża, imma jekk tagħmel ħalib minn tal-moża antikament mhux illum jagħmlu l-mirakli jistgħu jagħmlu kollox, imma antikament kont trid tieħu il-gidi li ma nfatamx, mhux ħaruf, għax il-ħaruf huwa ż-żejjer tan-naġa, il-gidi huwa ż-żejjer tal-moża, sewa. Illum ma nixxi ngħidu ħafna darbi ma jsir xejn minn dan għax it-tames jew jista' jgħidulu r-renit jista' jsir anke mill-ħxejjex illum sewa. Imma dik waħda, jiġifieri li inti suppost trid tara liema żejr, liema ferħ se tagħżel biex tagħmel biex tieħu t-tames skont il-ħalib li għandek. U nnutaw ukoll li in-nies u l-Maltin u n-nies tad-dinja jagħmlu l-ġobon, mhux il-ġbejniet, ġbejniet ukoll, imma l-ġobon kienu jagħmlu sewa aħna rridu nitalmu. Issa qed nitalmu taw tallimna bażikament illi ġobon magħmul mill-ħalib tan-naġa, mhux l-istess ħaġa bħal ġobon magħmul mill-ħalib tal-moża, skużi mhux istess, u lanqas hu l-istess bħal ġobon magħmul mill-ħalib tal-baqra, sewa. Issa barra hekk ġbejna tfisser ġobna żgħira, iva tfisser ta' bħal ħobża ħbejża u xafin, ġifieri ġbejna hija ġobna żgħira. U aħna m'għandniex għalfejn il-ġobon kollu li nagħmlu aħna jkun ġbejna, kollox ġobna żgħira, jista' jkun ġobna ikbar. Mhux hekk jista' jkun iva u dari kien isir ġobon ikbar ta' lużin li kien jitqatta' u jinbih lużin. Għandna anki ħrafa ta' Manuel Magri li inkitbet, jaf kemm kienet iktar qadima, inkitbet fil-19 xejn, ħannu użak l-espressjoni, saw fil tas-seklu ieħor ġifieri, ara kemm ilu aktar minn 100 sena, li dina issemmi il-ġobon tan-nar. Il-ġobon tan-nar kien iktar isir fil-kobor, sewa u jgħidulu tan-nar għaliex il-kardarun jew xikun mimli bil-ħalib biex iħaffef li jobqot iktar malajr kienu jtellaħ ftit fuq in-nar biex jisħon ftit, mhux ibaqbaq ma jisħon ftit. Għalhekk kienu jgħidulu tan-nar. U dak it-tip ta' baqta li toħroġ minn dal-ġobon dal-ħalib fil-kobor jintefa' fi qwieleb kien kbar bħal tal-irkotta, kbar sewa. Kien jiżdied miegħu il-bżar imkisser mhux misħuq jew mitħul ma' bżar il-żibeġ ta' bżar imkissra. Saf u kien jiġi ġobna daqs waħda kbira u eventwalment kien jitqatta' u jinbieħ mingħand tal-ħanut jew mingħand min ibih il-ġobon, forsi bil-bixkilla jew xi ħaġa. Wieħed irid jiftakar illi dari ħafna żmien ilu, forsi anke sa qabel il-gwerra, xi mbagħad il-gwerra bidlet ħafna l-affarijiet, għawdex kienu jesportaw
ftit mhux ħafna, anki il-butir. U għandkom tkunu tafu li fid-dizzjonarju Malti x'issa il-klim qed ilnieħ sewwa għandna kelma għal butir, għax butir ġej mit-Taljan butiro u butter is ħaġa sam. Il-kelma Maltija hija zibda. Zibda. U mhux biss għandna kelma zibda, imma għandna kelma wkoll għal krema li hija semen. Imma da kollu grifex tqajjem minn qabbar speċi ma rridux nafu bih. Imma ma importax kien qiegħed hemmhekk. Imma l-puntu li jekk il-ġirien ta' madwarna daw għandhom biżibilju ta' ġobnijiet ngħidu aħna m'għandniex inkunu kuntenti biss li għandna l-ġbejna, sewwa biss, jiġifieri veru hemm il-ġbejna tal-bżar, il-ġbejna friska, il-ġbejna bajda, issem il-ġobon tan-nar ukoll imma jista' jkollna ħafna ġobnijiet. Dari, pereżempju, konna laqamna il-gorgonzola bħala ġobon tat-tursina. Ok, dak kien żball għax mhux tursina, ħsibni għat tursina mhix, imma teoretikament inti jista' jkollok ġobon tat-tursina, żidlu t-tursina, jew żidlu n-nanieħ, jew żidlu l-ħaba. Jien naf, barra minn Malta jagħmlu tanċorti, aħna rridu nifhmu illi l-affarijiet tradizzjoni Maltin ma fossilizzawx ruħhom u ma maqfux. Nistgħu nkomplu nagħmlu kull tip ta' ġobon aħna li rridu li nafu nagħmluh. Mhux nikkupjaw il ta' ħadd ieħor biss, imma naraw x'taħolqu minn naħa tagħna. U t-turisti jieħdu gost bieda jixtruh, jikluh ukoll għax speċjali suppost. Imma rridu nneħħu minn rasna li aħna kull ma għandna hija l-ġbejna ta' nannitna. Dik tajba ħafna, importanti li tibqa' ssir. Imma nistgħu nagħmlu ġobon ieħor. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.